It-tim tal-futbol ta' fama internazzjonali Taljan Inter u ċ-champions tal-futbol Awstrijak Red Bull Salzburg se jkunu qed jilagħbu f'pajjiżna fil-bidu tax-xahar li ġej. Dan tħabbar f'konferenza l-aħbarijiet li fiha intqal li Inter se jilagħbu kontra it-tim Malti ta' Gżira United fil-5 ta' Diċembru, filwaqt li Inter se jilagħbu kontra it-tim Awstrijak ta' Red Bull Salzburg fis-7 ta' Diċembru. Dawn iż-żewġ logħbiet se jkunu parti mill-International Malta Friendlies 2022 li qed issir bis-sapport tal-Visit Malta. Dawn il-logħbiet se jintlabu fit-Tony Bezzina Stadium f'Kordin u ż-żewġ logħbiet se jibdew fis-6 ta' filgħaxija. Fil-konferenza l-aħbarijiet ġie nnutat li din il-kompetizzjoni se ssir f'pajjiżna fl-istess waqt li għaddejja it-Tazza tad-Dinja fil-Qatar. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità għat-Turiżmu Carlo Micallef qal li f'dawn l-aħħar snin l-Awtorità investiet sabiex tirriklama lil Malta bħala destinazzjoni għat-turiżmu sportiv. Qal li din hija niċċa importanti li permezz tagħha qed jiġi rriklamat pajjiżna. Din hija pjattaforma differenti kif nippromovu lil pajjiżna waqt li qegħdin pajjiżna daw se jtellgħu fuq is-social media tagħhom ħajkun hemm il-logħob li jiġi segwit anke fuq stazzjonijiet ta' televiżjoni f'pajjiżhom u anke madwar id-dinja, għal daqstant hija opportunità sabiex nippromovu lil Malta bħala destinazzjoni turistika, kif ukoll destinazzjoni għat-turiżmu sportiv. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo qal l-fatt li dħalna fix-xhur tax-xitwa u hawn numru b'saħħtu ta' turisti juri rkupru b'saħħtu tat-turiżmu wara l-pandemija. Dan se juri li pajjiżna qed jeleb l-istaġjonalità anke f'dan is-settur. F'dawn iż-żminijiet fejn għandna pajjiżi oħrajn ġirien tagħna li qegħdin jalqgħu għat-turiżmu, aħna qegħdin ninvestu iżjed minn qatt qabel biex inkomplu nattiraw it-turisti. Dan juri kemm importanti l-investiment li qegħdin nagħmlu bħala Ministeru tat-Turiżmu u anke bħala l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu sabiex inkomplu naqsu l-istaġjonalità u naraw li jkollna verament turiżmu sostenibbli. U n-niċċa tat-turiżmu sportiv hija niċċa importanti ħafna illi permezz tagħha kapaċi nattiraw turisti ta' iżjed kwalità għaż-żmien li ġej.